John Bencini nħatar uffiċjalment bħala ċermen ġdid tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. B'din il-ħatra l-Gvern irid jimmarka li t-tmexxija tal-MCSD tkun verament tirrappreżenta lil min ħaddem, il-unions u s-soċjetà ċivili u mingħajr l-ebda settur ma jkun esklus. Fis-qarja l-Gvern qal li issa verament wasal iż-żmien li għall-ewwel darba mit-twaqqif tiegħu dan il-Kunsill ikun immexxi minn persuna mill-qasam ta' trade unions. Filwaqt li awgurat lis Sur Bencini għall-ħatra tiegħu, il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli qalet li hija ċerta li ċermen il-ġdid ser jaraf juża l-esperjenza tiegħu biex iqarreb l-idejat u jmexxi l qudiem mill-MCSD. Nhar il-ġimgħa li ġejja, il-Gvern se jkun qed ilaqqa lill-MCSD għall-ewwel darba biex jagħti overview tal-budget li se jkun ippreżentat fil-Parlament tliet ijiem wara. Sa dan it-tant il-ħatra għal John Bencini waslet wara li f'nofs Jannar li għadda kien irriżenja mill-kariga ta' President tal-Forum Unions Maltin. John Bencini kien ilu jokkupa l-kariga ta' President tal-Forum Unions Maltin sa mis-sena 2009. F'karriera trade unionistika twila, John Bencini għamel ukoll 15-il sena imexxi lill-Union tal-Għalliema bħala President. Dwar din il-ħatra, il-General Workers Union u l-Forum Unions Maltin ferħu lil John Bencini u awgurawlu kull suċċess fil-kariga ġdida tiegħu ta' Chairman tal-MCSD. Il-General Workers Union qalet li qed tħares lejn din il-ħatra b'mod pożittiv billi din hija l-ewwel darba mit-twaqqif tal-MCSD li Chairman se jkun min-naħa tal-ħaddiema u mhux min-naħa ta' min ħaddem. Il-General Workers Union irringrazzjat lil Sonny Portelli li kien ilu Chairman ta' dan il-Kunsill minn April tas-sena 2007.